Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino ħabbar li matul il-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jibda l-proċess biex jiġu approvati l-ewwel kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss u stqarr il wasal iż-żmien biex anke hu jissottometti ismu ħalli jkun kandidat għall-elezzjoni. Minħabba fekk, Michael Piccinino ħabbar li se jkun qiegħed jibda proċess biex jinħatar Segretarju Ġenerali ġdid. Wassaħaq li din ċertament ma kienx deċiżjoni faċli iżda jemmen li dan huwa l-mument opportun sabiex min jilħaq Segretarju Ġenerali minfloku ikollu żmien biex isib saqajh u ċans biżżejjed għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Michael Piccinino saħaq li jinsab kburi illi fl-aħħar 3 snin kemm ilu f'din il-kariga il-Partit Nazzjonalista kiseb l-akbar ammont ta' voti kemm ilhom isiru l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dan apparti li kien hemm l-inqas distak bejn il-partiti fl-aħħar 16-il sena rebaħ 8 sindakati u anke maġġoranzi ġodda. Michael Piccinino rringrazzja lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech lil volontira u lil ħaddiema fil-waqt li fakkar ukoll kif preżentament Net Television u għal aktar stazzjon privat segwit f'Malta u Għawdex. Is-Segretarju Ġenerali insista li se jkun qed jibqa' dispost li jkun ta' servizz għall-Partit Nazzjonalista f'dak kollu li hemm bżonn.